kulħadd it-tajjeb. Illum 3 ta' Ottubru 27 ħadd ta' żmien ta' matul is-sena. Nilqakom għal din il-quddiesa mill-Katidral ta' San Pawl fl-Imdina fl-ewwel jum tal-uffiċjali korrettivi. Imexxi din il-quddiesa l-Arċisqof Charles Scicluna.
B'isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Iltqajna biex niċċelebraw din il-liturġija tal-Ħadd, aħna l-insara nhar ta' Ħadd niċċelebraw il-mewt u l-qawmien ta' Ġesu. Insellem il-kull min qiegħed isegwina permezz ta' TVM u permezz tal-mezzi oħra tal-komunikazzjoni soċjali, imma wkoll inħeġġeġ il-poplu tagħna biex jibda jirritorna fil-knejjes tagħna. Dan li qegħdin nagħmlu fil-katedral tal-Imdina, id-dedikat lill-Apostlu Missierna San Pawl, isir fil-parroċċi kollha, fil-knejjes kollha tal-Gżira tagħna. Illum magħna mhux biss għandna lill-President tar-Repubblika, lil tant awtoritajiet distinti, lill-Onorevoli Ministru, lill-Prim Imħallef, imma wkoll lill-Kap Eżekuttiv tal-Faċilità Korrettiva ta' Kordin u il-sħabu uffiċjali korrettivi ta' din il-faċilità. Għandna l-Maltin minn dejjem konna insejħulkom il-gwardjani tal-ħabs. Illum il-liġi tbidlet, aħna nitolbu li r-realtà wkoll titbiddel, imma tibda mill-qalb tagħna, mill-qalb ta' kull wieħed u waħda minna. U għalhekk jew nitolbu maħfra l-Alla għaliex il-maħfra tiegħu u l-ħnina tal-mulej mhux biss tħares lejn il-passat u tfejjaqulna, imma tħares ukoll lejn il-qalb tagħna u tagħtina l-qawwa nagħmlu s-sewwa. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jafrinna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, inti tfawwar tjubitek fuq dawk li jitolbuk,
u tagħtihom aktar milli jistħoqilhom, aktar milli huma stess jistgħu jixtiequ. Xerret fuqna l-ħnina tiegħek billi taħfrilna kull ma jbeżżana fil-kuxjenza tagħna u tagħtina dak li m'għandniex ħila nitolbuk. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari mill-ktieb tal-Ġenesi. Il-Mulejja Alla qal mhux sewwa li l-bniedem jibqa' waħdu. Ħanamillu għajnuna tot-talih. U l-Mulejja Alla sawwar mill-art l-annimali selvaġġi u t-tajr kollu tal-ajru u ġibhom quddiem il-bniedem biex jara x'se jsemmihom. U skont ma jkun il-bniedem semma lil kull ħlieqa ħajja dak ikun isimha. U l-bniedem ta' isem lil kull bima u lil kull tajra tal-ajru u lil kull annimal selvaġġ. Imma l-bniedem ma nstabet ebda għajnuna tot-talih. U l-Mulejja Alla tefa' rasa tqila fuq il-bniedem u dan raqat u ħadlu waħda minn kustiljieħ u floka mlieħ bil-laħam. U l-Mulejja Alla sawwar il-kustilja li kien ħam il-bniedem f'mara u ġiba lill-bniedem. Imbagħad il-bniedem qal: din id-darba din inqadma minn għadmi u laħam minn laħmi. Għalhekk tissejjaħ mara għax mir-raġel ittieħdet hi. Għalhekk ir-raġel iħalli lill-missieru u lill-ommu u jingħaqad ma' martu u jsiru ġisem wieħed. Il-kelma tal-Mulej. Salm responsorjali ngħidu flimkien.
Ġerusalem tul ħajtik kollha Jalla taraw li twelidek slim għal Israel. Qari minn littra lil Lut. Ħuti lil dak li għal ftit ta' żmien kien imniżżel ftit inqas minn anġli. Lil Ġesu. Aħna issa qegħdin naraw imżejjen fil-glorja. U l-ġieħ minħabba fil-mewt u bata biex għal grazzja ta' Alla il-mewt li daq tkun għal ġid ta' kulħadd. Għax kien jixraq li Alla li għalih u bih sar kollox waqt li wassal ħafna wliet għall-glorja jagħmel li l-awtur tas-salvazzjoni tagħhom ikun perfett mis-saħħa tas-sofferenzi. Għax hemm dak li jqaddes u kemm dawk li jiġu imqazzin il-koll huma mill-istess wieħed u għalhekk Ġesu ma jistħix isejħilhom ħutu il-kelma tal-mulej. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Gloria. F'dak iż-żmien resqu xi Fariżej lejn Ġesu u biex iġarbuh staqsewh jekk raġel jistax jitlaq lil martu. Wieġibhom u qal: x'ordnalkom Mosè? Qalulu: Mosè ta' permess li wieħed jagħmel il-kitba tad-divorzju u jibata. Imbagħad weġibhom Ġesu: minħabba l-ebusija ta' qalbkom kitbilkom dan l-ordni. Iżda sa mill-bidu tal-ħolqien Alla milhom raġel u mara. Għalhekk mela ir-raġel iħalli lill-missieru u l-ommu u jingħaqad ma' martu u t-tnejn isiru ġisem wieħed. Għalhekk mhumiex iżjed tnejn imma ġisem wieħed. Mela dak li jaqgħad Alla m'għandux jifirdu l-bniedem. X'indaħlu d-dar, id-dixxipli reġgħu staqsew fuq dan. U qalilhom: min jitlaq lil martu u jiżżewweġ oħra ikun ħati ta' adulterju kontra l-ewwel waħda.
u jekk mara titlaq li żewġa u tiżewweġ ieħor tkun ħatja ta' adulterju. Ġibulu quddiemu xi tifel xi tfal xkejknin biex iberikhom. Iżda d-disċipli tiegħu qabdu jgħidu magħhom. Ġesu meta ra hekk inkorla u qalilhom ħalluhom it-tfal żgħar jiġu għandi, iżommuhomx għax ta' minnu bħalhom hija s-saltna tal-Alla. Tassew ngħidilkom li min is-saltna tal-Alla ma jilqaħħiex bħal tifel xkejken ma jidħolx fiha. Imbagħad ħaddanhom miegħu u qiegħed ideħ fuqhom u berikhom. Il-kelma tal-mulej. Ġesu ma jistħix jisejħilna ħutu. Laqtitni ħafna din l-espressjoni mill-littra lill-Lut, mit-tieni qari li għadna kemm smajna llum. Għax kemm dak li qaddes il-mulej fis-safa u fl-imħabba tiegħu u dawk li jiġu mqazzin aħna li għandna bżonn il-ħnina tiegħu, li għandna bżonn il-korrezzjoni tiegħu, il-koll huma mill-istess wieħed. Din l-espressjoni profonda tal-awtur tal-ittra lill-Lut qed ħares lejn il-missier li bagħat il-libnu biex jifdina għallu għal-liben ta' Alla magħmul bniedem, qed ħares lejna. Aħna mill-istess wieħed, all right, maħniex li Alla bħalma hu iben Alla Ġesu, imma msejħin biex inkunu li Alla, din hija s-sejħa tagħna. U aħna nħarsu lejna nfusna u ngħidu aħna nħawdu mhux ħażin min jaf meta jħares lejna xi jgħid. Ġesu ma jistħix jisejħilna ħutu. Għax hemm ħafna mħabba, hemm ħafna ħniena fil-qalb tiegħu. U allura l-ħarsa tiegħu hija ħarsa mhux biss intelligenti u profonda, imma ta' modrija u ta' ħniena. Il-ħarsa li aħna nixtiequ li kulħadd ikollna fuqna, aħna minn aħna għamilna x'għamilna. Illum il-kelma ta' Alla tibda billi tipprova tispjegalna d-dinjità ugwali bejn ir-raġel u l-mara. F'din il-mitoloġija biex ngħidu hekk antikissima tal-ħolqien tal-bniedem li l-mara tinħalaq mill-istess materja tar-raġel, għandha l-istess dinjità. Sfortunatament għandna partijiet mid-dinja fejn il-mara mhijiex irrispettata fid-dinjità ugwali tagħha. Illum nisimgħu affarijiet jaqsmulek qalbek li it-tfajliet m'għandhomx dritt imorru l-iskola, in-nisa jridu jibqgħu id-dar, jekk jridu joħorġu mar-raġel, iridu bil-fors jilbsu skur, affarijiet ta' twaħħix. Waħna nħarsu lejn l-erf tal-kelma Alla li b'lingwaġġ ta' 3000 sena ilu. Meta nkiteb it-test antikissimu li qrajna minnu fl-ewwel qari, qed jipprova jispjega il-mara u r-raġel mill-istess serq, tal-istess dinjità. Iż-żwieġ isiru ħaġa waħda. Hekk ukoll f'dak kollu li l-bniedem għandu għaċċ għalih. Mhux sewwa li l-bniedem jibqa' waħdu. Ma dina mhux fi żwieġ biss. Għal kull imħabba ta' ħbiberija, għal kull relazzjoni hemm laċċ fina
li nkunu ma' min iħobbna, li nkunu f'ambjent ta' mħabba. U llum meta qudiemi hawn tant nies li tiddedikaw l-isforzi tagħhom jaqgħu xiklu wkoll billi jkunu uffiċjali korrettivi, inħoss li għandi ngħid kelma mhux biss ta' kuraġġ, imma wkoll kelma li hija ħirġa mill-qalb tal-ħnina tal-Alla. Għaliex min jiġi afdat lil faċilità korrettiva, sfortunatament kultant il-liġi għaddu ssejjaħlu ħabs u anke fis-sentenzi kultant insejħulu ħabs, mhux faċilità korrettiva. Donnu post biss ta' kundanna u mhux ta' tama u di xi ħaġa li rridu nbidluha, mhux biss fil-kliem li nużaw manke fil-mentalità, mhux biex fil-qafas tal-liġi, imma anke bil-mod kif naħsbu. Il-bniedem meta tibatu f'faċilità korrettiva, f'atmosfera ta' detenzjoni, qed jitlef dak l-aġġ li ma jkunx waħdu. Veru, hemm komunità ta' 800, hemm ukoll l-uffiċjali korrettivi. Imma nistgħu forsi nifhmu li dak l-aġġ huwa sospiż, huwa mortifikat, huwa ħlas għoli meta nifhmu x'aħna qed nitolbu miċ-ċittadini li żbaljaw. U forsi wkoll qegħdin jistennew il-ġudizzju għax jekk fimsew jispiċċaw fl-istess ambjent ukoll. Inti għandek il-presunzjoni tal-innoċenza imma wkoll qiegħed fl-istess ambjent f'kustodja preventiva. U maċ-ċaħda tal-libertà hemm ukoll iċ-ċaħda tal-intimità li hija ċaħda kbira għal kull bniedem. U allura jiena nifhem li l-uffiċjal korrettiv li għandu ħajja mhux faċli, komplikata, li qed jgħix f'ambjent ta' vjolenza, irid jitgħallem irrażżan lilu nnifsu jew lilha nnifisha, u bit-trażżin u dixxilpina jipprova joħloq ambjent sikur li jkun tassew korrettiv. Issa aħna nagħmlu ħajjitna kollha nippruvaw nikkorreġu lil nfusna. L-ebda esperjenza faċilità korrettiva mhux se jirnexxielha tikkorreġili dak kollu li għandi nikkorreġi. X'il-kelma korrezzjoni ġejja wkoll minn li jiena xi ħadd, imma mhux waħdi, xi ħadd iwassalni fit-triq id-dritta, korrezzjo, imma mhux waħdi ma nistax jien, irid ikolli xi ħadd li jgħinni. Il-faċilità korrettiva tkun ambjent ta' dixxilpina, ta' serjetà, imma ambjent fejn hu mċaħħad mill-libertà, mill-faċilità li jagħmel dak li jixtieq u dak li jrid. U li wkoll huwa mċaħħad mill-intimità li f'kif tippermetti l-liġi u r-regoli tal-faċilità korrettiva, almenu ikun jaf li f'dan l-ambjent huwa maħbub. Kelma forsi assurda, stramba, għaliex il-ħarsa tagħkom eżies uffiċjali korrettivi tkun dejjem ħarsa ta' mħabba. Tgħidli tkun ħarsa ta' dixxilpina, mela le, tkun ħarsa ta' serjetà, mela le, imma dejjem tkun ħarsa ta' mħabba. Għax l-ambjent ta' sikurtà li hemm bżonn jinħoloq anke bit-teknoloġiji moderni, anke f'ambjent forsi rinnovat u mhux iffullat, irid ikun ambjent fejn il-bniedem ma jitlifx it-tama. Irid ikun ukoll ambjent
fejn kulħadd għandu s-sapport neċessarju, mhux biss ir-residenti tal-faċilità korrettiva li aħna fit-triq insejħulhom il-ħabsin, imma anke intom għandkom bżonn is-sapport għax dak li taraw intom ma narawx aħna, dak li tisemgħu intom ma nisemgħux aħna. U l-istess għar-residenti li tridu tkunu il-missirijiet u l-ommijiet tagħhom. Immaġina inti li fiċ-ċella hemm ibnek, hemm ħuk, hemm bintek. Kif se titrattaħ? Tgħid li għandi bżonn id-dixxiplina, iva. Imma l-imħabba tkun hemm dejjem. Hemm bżonn niddefendi lil innifsi. Inti għandek ħutek u liedek u l-martek, ħossib tiegħek innifsek. Għaliex Alla ħares l-ambjent idu tieħdu ħsibu intom isir villaġġ ta' kriminalità fejn id-droga issiba iżjed faċli milli issiba barra. Fejn kulħadd għandu l-arma preferita tiegħu. Mhux biex itellek il-butir. Imma fl-istess ħin l-ambjent li tridu tieħdu ħsiebu bl-għajnuna tas-soċjetà u tal-istat bir-riżorsi kollha li jagħti lir-residenti u lilkom fl-għajnuna psikoloġika, psikjatrika, medika, assistenza għal prevenzjoni tal-vizzju u min ikun qed ibati jkollu bżonn li jiġi segwit b'mod partikolari, mhux mitluq waħdu bla tama, jew bil-weħida ma tafx li għandha faraġġ. Ikun min ikun, tkun min tkun il-persuna. U dak kollu naf li mhux faċli, imma importanti li jsir. Għax Alla ħares is-soċjetà li tipprova tagħmel ġustizzja, tagħmel ħsara lil annifisha billi toħloq forsi mingħajr ma trid ġenerazzjoni ta' nies brabbja, frustrazzjoni, mibeda u nuqqas ta' tama. Dak ikun id-disfatta tas-soċjetà tagħna. Meta aħna minn faċilità korrettiva kif nixtiequha u mhux kultant bil-kliem għall-fatti hemm il-baħar jikkumbatti, minflok faċilità korrettiva tkun faċilità ta' kriminalità, università tal-ħażen. Il-Mulej Ġesu jirrabja ftit mad-dixxipli tiegħu għadu jagħmilha sal-lum nimmaġinah jien meta l-iżżar u l-tfal aħna imbeduhom minnu, ħalluhom jiġu. Min jaf kemm eżempja żiena jiġu minna u li jfixklu lil-nies mhux iż-żgħar biss, il-kbar ukoll. Millu jersqu lejh. U l-Mulej qed jgħid lill-Knisja tiegħu lilna ħalluhom jiġu. Iżommuhomx, tfixkluhomx, tkunux impediment għalihom. Għandna għalfejn nitolbu llum. Imma nitolbu biex f'kull fejn inkunu, kull ma nagħmlu, il-ħarsa tagħna tkun ta' dak li ma jistħix isejħilna ħutu. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx, u f'Mulej wieħed Ġesu Kristu,
iben waħdini ta' Alla, imnissel minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna. U ħal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marja Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina bata ta' Ponzju Pilatu, miet u difnuh. U fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza. U tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-missier. U għandu jeġa jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-salbna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja, li ġej mill-missier u mill-liben, li jum mweġġa fl-imkien mal-missier u mal-liben, u li tkellem fom il-profeti. U fi knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika, nistqar ma' mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet, u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Missier ħanin, waqt li nfaħruk tal-li ġbartna fl-imkien f'mixja waħda, nitolbuk li tisma' it-talb tagħna. Nitolbuk mulej għalina dix-xipli tiegħek biex inkunu xhieda ta' qdusija tas-sagrament taż-żwieġ u biex narfu nakkumpanjaw lill-koppji fil-fraġillità tagħha. Ħalli bil-grazzja tiegħek jgħixu mill-aħjar li jistgħu l-isfidi li jiltaqgħu magħhom fil-ħajja. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Missier ħanin, għat-talb ta' San Mikiel Arkanġelu, protettul tal-uffiċjali korrettivi, ħares li tmexxija l-uffiċjali tal-Aġenzija għas-Servizzi Korrettivi, imlijhom bil-qawwa, ġentilezza, erf, l-umanità biex jaqdu d-dmir tagħhom f'ċirkostanzi mhux dejjem faċli. Nafdaw ukoll fil-ħniena tiegħek lill-uffiċjali li sejjaħ tal-għandek matul is-snin. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ħares mulej lill-familjari tal-uffiċjali korrettivi sabiex ikunu maqudin bejniethom, jifhmu lil xulxin u jikbru fil-grazzja tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Ġesu, ħenna l-daw kollha li qed jgħixu fil-faċilità korrettiva ta' Kordin biex dan iż-żmien ikun għalihom żmien ta' bidla interjuri ħalli jsiru bnedmin sħaħ. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej, nitolbuk għal daw kollha li huma vittma ta' xi reat kriminali. Fejja inti il-ġrieħi tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Iqaf mulej Ġesu ma daw kollha li qed ibatu f'din il-pandemija u ma dawk li huma minn ta' quddiem biex jagħtu l-għajnuna tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Missier twajjeb infaħruk tal-li smajt ix-xewqat tagħna. Fisem ibnek Ġesu, il-ħabib tagħna, il-midinbin. Bi Kristu Sidna.
Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqamu lej l-offerti għas-sagrifiċċju imwaqqaf b'ordni tiegħek u kompli fina l-emil ta' fidwa billi tqaddisna b'dawn il-misteri tas-sema li aħna qegħdin niċċelebraw bħala għaddejja tiegħek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu lubna l-fuq. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irrodulek ħajr. Aħna nafu li għall-glorja tiegħek bla qies intwieżen lilna bnedmin dgħajfa. U tipprovdilna wkoll għajnuna mill-istess natura dgħajfa tagħna. Bekk int tgħader u tħenn għal min jintilef. U minn fejn ikun ġarrab it-telfien twassallu s-salvazzjoni tiegħek bi Kristu Sidna. Biħ tajja kollha tal-anġli ferħana l dejjem quddiemek iqimu l-kobor tiegħek. Flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li magħhom nifirħu u ntennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-għoli tas-smawiet. Imbirek minn ġej fisem il-mulej. Osanna fl-għoli tas-smawiet. Qaddis tas-sew int mulej. Inti lajn ta' kull dussija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn raj ħibati ħal-ħobs ratti l-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa l-kalċi reġa' ratti l-ħajr tali d-dixxipli tiegħu u qal ħudu u ixorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku. Miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistoqli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Giuseppe, mal-Apostli u mal-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek
sa mill-bidu tad-dinja għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missieri tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu. Kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti f'ismu wied jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobbżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrilna dnubietna palma naħfri l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna, Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għadt lill-apostli tiegħek. Inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li jien trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu. Intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem quddiem qaddis tiegħek eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażen. Żommni dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Danu l-ħaruf talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejja. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok
għal dejjem. Nitolbu. Għatina u Alla li tista' kollox li s-sagrament li bih tqarbilna ikun l-ikel u x-xorb tagħna biex ninbidlu f'dak li aħna nirċievu. Bi Kristu Sidna. Naf li għamiltu talba lill-Arkanġlu San Mikiel u jiena nixtieq nafdakom fidejn il-protezzjoni tal-Arkanġlu San Mikiel. Arkanġlu ta' San Mikiel itlob għalina. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Naslu fit-tmiem din il-quddisa tal-ħadd mill-Katedral ta' San Pawl fl-Imdina kif illum kien hawn preżenti għadd ta' uffiċjali korrettivi fl-ewwel jum tal-uffiċjali korrettivi.
Infakkarkom li l-quddiesa ta' kuljum qed tixxandar mit-2 sal-ġimgħa fid-9:30 ta' filgħodu sal-10 fuq TVM. It-talba tar-Rużarju tkompli online fuq knisja.mt, newsbook.com.mt u fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube channel tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Qabel intemmu din ix-xandira nfakkarkom ukoll li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċeżi ta' Malta jista' jagħti donazzjoni billi jidħol fuq il-website knisja.mt/donazzjonijiet. Flimkien inkomplu nitolbu għas-saħħa tal-poplu tagħna u għall-persuni kollha fil-bżonn. Il-kumplament tal-ħadd it-tajjeb.